Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ġajf taħtinna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox kattar fina il-fidi, t-tama u l-imħabba u għamil inħobbu l-komandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem, għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu, imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-Ispirtu tgħixu. Dawk kollha li jirnexxielhom l-Ispirtu ta' Alla huma u li Alla. Għax intom ma rċevejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jiġed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu, la darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Salm responsorjali. Alla tagħna u Alla tagħna li salvana.
flimkien. Alla tagħna u Alla li salvana. Iqum Alla jixxerdu l-dewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dak li joboduh, imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Flimkien, Alla tagħna u Alla li salvana. Missier l-iltima u difensur tal-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bil-risq joħroġhom. Flimkien, Alla tagħna u Alla li salvana. Imbirek Sidi l-Mulej min jum għall-ieħor. Jieħu ħsiebna Alla, is-Salvatur tagħna. Alla tagħna u Alla li salvana, il-Mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Flimkien, Alla tagħna u Alla li salvana. Il-kelma tiegħek Mulej hi l-verità. Għaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Darba is-sibt Ġesu kien qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi u kien hemm mara li kienet ilha 18 sena bi-spirtu li kien imarrada. Kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritta għal kollox. Kif ra'a, Ġesu sejħilha u qalilha, mara, int meħlusa mill-mart tiegħek. U għedilha jdejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar lil Alla. Qabeż il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuq u għax Ġesu fejn jaqaf jum is-sibt u qal lin-nies hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex titfejqu u mhux is-sibt. U ġuħ boħra, wieġbu l-Mulej, mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt iħoll il-barri jew il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. U mela xillum is-sibt din il-mara bint Abraham ma kellix tinħal mill-irbit li fih xitan ilu jżomma għal 18 sena sħaħ. Kif għalhekk, kull min kontra tiegħu rex bil-mistħija. Iżda n-nies il-kol ferħu għal dawk l-ġubijiet kollha li kien qiegħed jagħmel. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Int meħlusa. Din il-kelma li Ġesu illum fl-Evanġelju tatina t-tifsira ta' din il-ġrajja sabiħa hawnhekk rakkuntata fl-Evanġelju skont San Luqa ta' meta Ġesu kien is-sinagoga. Ħanħarsu ftit lejn din ix-xena u naraw dak li turina u li tallimna l-ħajja tagħna. Aw Ġesu kien qed jgħallem. Imma f'mument minnhom għajnejh waqgħu fuq waħda mara li kienet milwija ħafna u li kienet tidher illi kellha bżonn l-għajnuna. U x'għamel Ġesu? L-Evanġelju jgħid kif ra sejħilha. Mela mhux hi illi staqsietu, forsi kif kienet bil-kemm setet tħares leħ sew, imma hu sejħilha. Dil-mara illi għal ħafna kienet laqqas ta' importanza qiegħda hemmhekk mal-oħrajn u għal bżonn dak is-snin kollha kienet anki
abbandonata, imma Ġesu lila sejjaħ u qalilha mara inti meħlusa mill-mard tiegħek u qiegħed idejh fuqha. U b'dan biss bil-kelma tiegħu u qiegħed idejh fuqha dil-mara fieqet mill-mard tagħha. L-Evanġelu jgħid li minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar lil Alla. Kemm hija xena sabiħa din li turina kif Ġesu l-preżenza tiegħu hija dejjem preżenza ta' mħabba, ta' attenzjoni, ta' kura, ta' ħelsien. Dejjem dak li jeħles lill-bniedem minn dak li b'xi mod jew ieħor iżommu marbut jew li jfixklu. U din mara fil-fatt imbagħad tibda tfaħħar lil Alla. Hekk il-xena hija verament xena sabiħa fis-sinagoga fil-post ta' qima u tifħil lil Alla. Imma x'jiġri? Għandna dan kuntrast kbir mbagħad fir-rakkont. Għaliex il-kap tas-sinagoga dan li kien responsabbli tal-post kif ra dal-fejqan flok feraħ u faħħar lil Alla u qal kemm hija ħaġa sabiħa li din qed tiġri llum fis-sinagoga x'qal. Qalilha hawnhekk l-Evanġelu jgħid anzi b'saħħna fuqu. Dan flok feraħ saħħna fuqu. Ir-rabja. U din mara qalilha suppost hawnhekk tiġi biex tfieq matul il-ġimgħa mhux nhar ta' Sibt. Il għaliex is-Sibt kien jum speċjali li fih ma taħdimx. Ma ġralu dal-kap tas-sinagoga. Nesa t-tifsira propja tas-Sibt għax is-Sibt beda biex jiċċelebra il-ħelsien li jġib Alla, il-ħelsien li Alla ġab il-popludi. Hekk beda s-Sibt, u s-Sibt kien il-jum ta' ċelebrazzjoni tal-ħelsien, ċelebrazzjoni għalhekk bil-ferħ ta' qima lil Alla. U x'għamel Ġesu hawnhekk? Mhux dan li għamel ma' din il-mara. Kellu suppost kieku ra sewwa t-tifsira tas-Sibt kien jifraħ li da qed jiġri s-Sibt. F'għad Ġesu ukoll irrabja min-naħa tiegħu għax qallu uġuħ boħra. U qallu kif intom allura l-annimali meta hemm bżonn tħolluhom biex tieħduhom tisquhom nhar ta' Sibt okej. U dil-mara biex tħollha mill-irbit tagħha ġifieri biex tagħtiha l-ħelsien le. Għalikom l-annimali iktar importanti mill-bnedmin. Ġesu dan ifakkarna li Alla huwa dak li lilna jeħlisna jagħtina id-dinjità, jagħtina ukoll li ngħixu tassew ħajja sabiħa. U għalhekk ifakkarna wkoll l-ewwel nett li aħna fil-ħajja tagħna għandna nħarsu lejh dejjem il-Ġesu bħala dak li jeħlisna, li lilna jagħtina lura ħajja ġdida u jgħinna wkoll biex kliemna jkun dejjem kliem ta' tifħir lil Alla. Mbagħad ifakkarna wkoll hawnhekk Ġesu kien fis-sinagoga illi il-postijiet tal-qima tagħna, jiġifieri il-Knisja, hija l-post fejn aħna ninġabru biex infaħru lil Alla u biex hemmhekk dejjem in-nies ngħinuhom biex isibu il-ħelsien. U għalhekk għandna naħdmu biex il-Knisja tkun dejjem il-post fejn kull persuna tkun milquha, maħbuba, mejjuna bil-kliem tal-Evanġelju u kliem ta' Alla biex ikollha tassew il-ħelsien.
Iju nitolbu l-mulej iżomna dejjem f'dan l-ispirtu tiegħu u jgħinna biex lejh inħarsu dejjem bħala dak li jeħlisna u lilna nfusna jagħmilna wkoll strumenti għall-oħrajn ta' ħelsien ta' ħajja ġdida. Risqu it-talbit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x'għandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina grazzja mulej li aħna nifhmu li inti dejjem dak li ġib fina il-ħelsien minn dak li fixkilna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex bħal din il-mara tal-Evanġelju tal-lum għana dejjem infaħru lilek għal dak li tagħmel magħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, għatihom l-għajnuna tiegħek u jgħin ukoll lil dawk li qed jagħtuhom is-servizz li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u biex issaħħaħ il-fema u r-rieda ta' dawk li qed jaħdmu għal-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej il-qaħħom fih danek għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej li din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Hosanna fl-għoli tas-smawiet. Mbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li kraħ l-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għaffrinna dubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla bit tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ tad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif u ieħor. Miegħu qed jinbieħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa' 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ,
iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Nofru dan ir-rużarju llum għal-familji li għaddejjin minn diffikultajiet jew kriżijiet biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarista min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li di fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħħanniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarista min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlier mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek
Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima orina l-inti omna li jisma' talbtana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, daħħannix fit-tġib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek, imbirkinti fost in-nisa mpirek kif-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-wih kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħluwa u tamatana, slim għalik. Li l-ek inajtu għalli xaħna it-turufnati u li teħva. Li l-ek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-menu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopparina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija.
Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kieba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina għaddisa malla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fossi tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Srimalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, li l-ekalla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, għadde Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Torocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk ninħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus Kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.